Fosti xogħol li jsir biex inbidlu l-kultura, l-attitudnijiet u l-valuri, hemm xogħol anke li jrid isir fiskejjer. Fil-fatt aħna flimkien meta tgħaddi din il-liġi se nkunu qegħdin ukoll naraw li fl-iskejjel tagħna ikun hemm il-policies meħtieġa biex nappoġġjaw bidla fil-kulturi u aċċettazzjoni tad-diversità anke fl-iskejjel tagħna, għaliex importanti anke li minn età żgħira it-tfal tagħna jidraw mhux biss jaċċettaw id-diversità imma jiċċelebraw id-diversità hija rikkezza.